Fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida għal sena oħra se ssir edizzjoni ta' Festa ta' Ġenerożità. Dan hekk kif waqt programm televiżiv ta' 12-il siegħa bejn nofsinhar u nofs il-lejl se jinġabru il-fondi brisq id-Dar tal-Providenza. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mid-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef. L-ewwel ta' Jannar nistiednu l-poplu Malti Wawċi biex bħal darb'oħra jgħin lid-Dar tal-Providenza. Dar tal-Providenza toffri servizzi residenzjali personalizzati lil 115 persuna, u għalhekk għandna bżonn iktar minn 6 miljuni biex inkunu nistgħu nsostnu l-ħidma tagħna u daw il-persuni jkollhom dak li għandhom bżonn fil-ħajja tagħhom bħal ħaddieħor. Saraċċen li waqt pandemija id-dar komplit bl-operat tagħha. Dan hekk kif ir-residenti tad-Dar tal-Providenza jingħataw il-vaċċin kontra l-COVID-19 u residenti bdew joħorġu mid-dar u jiltaqgħu ma' qrabathom. Fader Martin Mikallef qal kif din is-sena kienet waħda pożittiva hekk kif id-Dar tal-Providenza ingħatat il-Premju Ċittadin Ewropew tal-Parlament Ewropew. Fader Martin Mikallef qal kif waqt din il-maratona se jsir irkant ta' xogħlijiet ta' arti li jingħataw minn 80 artist. Però hekk il-pubbliku jista' jiġi għad id-donazzjoni tiegħu xorta, għandna drive-thru fil-car park tad-dar u dak li jkun jista' hawnhekk allura bil-libertà kollha jagħti id-donazzjoni tiegħu.